L-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali Moody's ikkonfermat ir-rating ta' Malta bħala A2 bi prospetti stabbli. Fir-rapport tagħha Moody's innutat kif l-ekonomija ta' pajjiżna se tibqa' tikber b'mod stabbli matul din is-sena brata ta' 4.5%, dan grazzi għad-domanda domestika b'saħħitha, bżieda fil-pagi waqt li s-settur turistiku f'pajjiżna se jibqa' b'saħħtu. Intqal kif minkejja iċ-ċokon ta' pajjiżna l-ekonomija Maltija hi waħda diversifikata. Brabta ma' din l-aħbar pożittiva għall-ekonomija ta' pajjiżna reaġixxa il-Prim Ministru Robert Abela fuq il-medja soċjali. Dr. Abela sostna kif dan ir-rapport ta' Moody's u vot ieħor ta' konfidenza f'pajjiżna innota kif din l-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali sostniet li l-pis tad-dejn u wieħed moderat waqt li tat ġudizzju tajjeb dwar ir-riformi istituzzjonali. Ma' dawn il-Prim Ministru Robert Abela żied jgħid li t-tendenza hi li l-ekonomija Maltija se tibqa' tikber brata b'saħħitha ferm akbar mill-medja fiż-żona euro. Dr. Abela saħaq li Moody's tat li l-pajjiżna prospetti stabbli minħabba l-ekonomija Maltija is-sinjura u qed tikber brata maġla. L-esperti internazzjonali li ma jħarsu lejn wiċċ ħadd sostnew li d-deficit fil-ġid nazzjonali mistenni jonqos din is-sena u anke s-sena d-dieħla. Dan filwaqt li l-pis tad-dejn meta mqabbel mal-prodott domestiku gross se jibqa' stabbli ferm inqas mis-60% tal-kriterji tal-Unjoni Ewropea. Dan il-ċertifikat pożittiv għal pajjiżna minn Moody's isegwi t-tbassir ekonomiku tal-Kummissjoni Ewropea fl-aħħar jiem. B'dan ir-rapport tal-aħħar ibassar li l-ekonomija Maltija se jkollha l-akbar tkabbir ekonomiku mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea din is-sena u anke is-sena d-dieħla.